Iddiskutina ma' fil-kelzon. Jien kollox iddiskutina ma' fil-kelzon. U għalfejn kont qed tiddiskutina ma' fil-kelzon? Jasmina Reza hija waħda mill-laqwa awtriċi għat-teatru li għandna f'das-seklu. F'dan l-episodju Maltarti iżur il-profi tal-Kummedja Arti, kummedja ta' Jasmina Reza tradotta għal Malti minn Albert Marshall li llum il-ġurnata qed jiddirieġi dan ix-xogħol li se jittella fi Splendid fi Strata Stretta bejn il-21 u 30 ta' April. Sissa, art ilha tittella mad-dinja kollha f'diversi lengwi u bħal donnu m'hemmx ħiel ta' waqfien għaliex l-udjenzi għadhom imorru biex jaraw tad-dram. Mu dram xejn. Jiena ngħidilha hija kummedja. Fil-fatt meta Reza rebħet premju għax-xogħol tagħha fl-1999 telat biex tirċievi l-premju u għalula dal-premju għall-aqwa kummedja tas-sena. Dik għaltilhom jien ma ktibx kummedji. Huwa ambivalenti il-ġeneru ta' art. Diretturi li jitellaw da' xogħol teatrali jiddeċidu huma iridu ix titqies bħala kummedja u allura jagħmlu stress fuq l-elementi komiċi tat-tessura drammatika jew inkella ix kummedja traġika jgħidu. Il-qari tiegħi tal-play f'dil-produzzjoni hija leġera. Hija biex in-nies jieħdu gost, forsi gost pervert, jaraw relazzjoni qawwija bejn tlieta min-nies, tliet irġiel ta' medja li jkunu ħbieb ħafna għal 15-il sena, se jerġa' wieħed minnhom jiddeċiedi jixtri pittura moderna, pittura bajda, b'daqsxejn snuk l-emmulaw. U meta Serġ jgħid l-sħabu xi xtara, ikun hemm konfużjoni sħiħa. Ikun hemm konfronti drammatiċi qawwija u bil-mod il-mod minħabba din li marqa biċċa pittura bajda, il-ħbiberija ta' bejniethom titkisser u titfarrak biċċiet. Ivan, fil-mod tiegħu huwa raġel. Aċċettajt dil-avventura għax ix-xogħol ewlieni tiegħi sfortunatament m'għadux id-direzzjoni u l-kitba teatru għax għandi xogħol Kunsill Malti għall-Arti li jħodli ħafna ħin. Imma aċċettajt bil-patt li l-kast tlieta min-nies nażilhom jien. U jiena qatt mela allura importanti li ma jkollix problemi, ma jkollix esperimentazzjoni bil-għażla tiegħi u allura għażilt tlieta mill-ġiganti kontemporanji tat-Teatru Malti. Il-Michael Bazmaġan, lil-Rej Kalleja u lil-Sean Buħaġar. Dawn it-tlieta jagħmlu akrobazziji testwali li huma mill-isbaħ, jagħtuna xogħol imprezzabbli teatrali u naħseb li se jkunu attrazzjoni ewlenija. Arti mi se titla f'teatru konvenzjonali, imma se titella fi spazju jismu Splendid fi Strada Stretta. Id-dati tal-prezentazzjoni huma mill-21 sa 23 ta' April ta' daxxar u mill-28 sa 30. Il-rappreżentazzjoni kollha jibdew fis-7:nofs u bej wieħed u ieħor il-kummedja hija twila sija u nofs. Iktar ma tagħmilli minn dal-fares, iktar tittantanna biex ngħidlek jien inkludu.